Il-Chairman tal-Grupp Corintiha Alfred Pisani sostna l-ftehim li għamlet il-Corinthia biex jiggarantixxi ħlas ta' 52 miljun euro lill-Gvern fuq art li għandha drittijiet esklusivi fil-bajja ta' San Ġorġ huwa ekwu u bilanċjat. Is-Sur Pisani qal dan fi stqarrija b'reazzjoni għal rapporti fil-midja wara li l-Parlament bida jarbel kuntratt dwar il-proġett ambizzjuż mill-Corinthia għal bini tal-ewwel żewġ lukandi ta' 60,000 Malta u l-bini ta' żewġ blokkok residenzjali fuq art li qiegħda għandha b'ċens għal 70 sena oħra. Il-Grupp Corinthia qed jitlob l-estensjoni ta' dan il-ftehim għal 99 sena u t-tneħħija ta' restrizzjonijiet li ma jippermettux żvilupp residenzjali u kummerċjali. Dwar il-valutazzjoni tal-art fil-ponta ta' San Ġorġ, Is-Sur Pisani saħaq li 52 miljun li l-Corinthia lesta tħallas lill-Gvern mhumiex għax-xiri tal-art, iżda biex jitneħħew ir-restrizzjonijiet li għandha fuq l-art għal proġetti turistiċi biss. Il-valutazzjoni saret mill-kumpanija tal-awdituri Deloitte. Saħaq li l-iżvilupp għal żewġ binjiet residenzjali bl-ola wieħed ta' 15-il sular bejn il-lukanda Corinthia u r-Redison għandu lan li jsostni l-investiment multimiljonarju li l-Corinthia mistennija tagħmel biex ittejjeb il-prodott turistiku ta' Malta biex jiġbed viżitaturi li jonfqu iżjed. Fisser dan il-proġett bħala riskju kbir u qal li l-kuntratt jobbliga lil Corinthia li tinvesti f'luganti ġodda ta' lussu. Saħaq li l-parti l-kbira tal-ponta ta' San Ġorġ se tkun allokata għal lukandi, inkluż ġonna, faċilitajiet ta' rikreazzjoni u passaġġ pubbliku. Is-Sur Pisani qal li l-proġett li mistenni joħloq mijiet ta' postijiet ġodda tax-xogħol jiddependi mill-approvazzjoni tal-Parlament u l-permessi tal-Awtorità tal-Ippjanar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.